Ir-regolamenti tal-liċenzjar fil-kostruzzjoni neqsin mill-ambizzjoni u l-kjarezza legali. Il-gvernijiet ikun dajjef ma' min għandu s-saħħa għaskapitu tas-sigurtà u l-kwalità ta' ħajjitna. Dan intqal mill-Moviment Graffiti fi stqarrija kif ġew preżentati s-sottomissjoni tagħhom għal konsultazzjoni pubblika li bdiet mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni dwar l-istess regolamenti. Bi Graffiti resqu numru ta' proposti importanti biex jissaħħu r-regolamenti u biex ikun żgurat li meta jitlu fis-seħħ verament iservu biex l-industrija tkun aktar regolata u sigura. Fl-istqarrija huma fakru kif tul is-snin setgħu jiġu evitati traċedji kieku kien hemm regoli serji fl-industrija tal-kostruzzjoni. Il-Moviment Graffiti saħaq li liċenzjar tal-kuntratturi missu ilu li sar u kieku din il-bidla saret qabel setgħu jiġu evitati traċedji li ħasdu l-ħajja ta' Gian Paul Sofia kif ukoll ta' Mirjam Paċ f'inċident tal-kostruzzjoni. Fl-istqarrija ntqal li wieħed mill-punti ewlenin huwa nuqqas ta' kjarezza u trasparenza dwar il-ksur tar-regolamenti u l-kundizzjonijiet tal-liċenzjar kif huma bħalissa il-pubbliku għandu ftit li xejn poter biex jieħu sehem fil-proċeduri jew biex ikun informat fuqhom. Huwa daqstant ċar li l-mod dajjef li ttieħed lejn l-infurzar u l-penalizzazzjoni fir-regolamenti mhux biżżejjed biex ibiddel l-attitudni li bħalissa tirrenja fl-industrija tal-kostruzzjoni li kulħadd jista' jagħmel li jrid. Il-Moviment Graffiti saħaq li l-pubbliku u l-kwalità tal-ħajja jeħtieġ li jkunu fil-qalba ta' din ir-riforma u għalhekk huwa ta' tħassib kbir li trasparenza u dritt tal-informazzjoni li huma tant importanti tħallew barra mir-regolamenti. Il-Moviment Graffiti kritika l-fatt li l-Gvern ma rnexxilux joħloq struttura ħielsa mill-intħil politiku u ġibet l-attenzjoni għal fatt li l-Kumitat tal-Liċenzjar se jkun maħtura mill-Ministru. Laqda enfasizzat li l-ħtieġa li jiġu reveduti r-regolamenti qabel ma jitlu fis-seħħ u sejjaħu wkoll għal pubblikazzjoni immedjata ta' kodiċi nazzjonali għal bini u l-kostruzzjoni flimkien ma' infurzar tanġibli ta' liġijiet eżistenti sabiex jiġu eliminati l-prattiċi perikolużi u illegali li qegħdin jifnu lill-industrija.